Sal-aħħar tas-sena li għaddiet il-Kaxxa ta' Malta reġistrat surplus ta' 9,400,000 euro. Dan ħareġ minn informazzjoni li tal Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li fisser kif l-2017 id-dħul rikorrenti żdied bi ftit aktar minn 413 miljun euro. B'hekk id-dħul rikorrenti laħħaq kważi il-5 biljun euro. Din iż-żieda kienet 9.1% iżjed mid-dħul rikorrenti reġistrat fl-2018, spjega l-NSO. L-istatistika tispjega li l-akbar fattura għal din iż-żieda fi dħul kienet mit-taxxa ta' dħul tal-ħaddiema. Dan f'kuntest li matul is-sena li għaddiet kellna żiediet rekord ta' nies jaħdmu. Intant l-ispiża totali għas-sena l-oħra ammontat għal 4,963 miljun euro. Din kienet 7.2% ogħla mis-sena ta' qabel. L-ispiża rikorrenti kienet ftit inqas minn 400 miljun iktar mill-2018. L-NSO spjega li fost il-fatturi ewlenin li kontribwixxew għal din iż-żieda fl-ispiża rikorrenti kien hemm kważi 232 miljun euro iżjed fuq inizjattivi u programmi tal-pajjiż. Fost dawn kien hemm nefqa fuq mediċin u apparat mediku, iż-żieda tas-servizz tat trasport b'xejn għall-iskejjel, servizz ta' childcare, trattament tal-kanċer, investiment fi djar residenzjali ta' kura privata u anki nefqa fl-iskejjel tal-Knisja. L-NSO spjega li l-interessi fuq id-dejn pubbliku kien 11 miljun u 300,000 euro inqas mis-sena ta' qabel. Dan fil-waqt li l-iskema tal-Gvern ta' bonds ta' 62 plus laħqet is-97 miljun u 300,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.